Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Emborg, All-Italja, Valio, La Naturelle, Lamb Brand, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Wara l-festiju nerġgħu lura ġol kxina biex inkomplu ir-riċetti għall-programm tal-lum. Illum għandi żewġ riċetti verament tajbin għalikom. Għandi torta bil-broccoli, salamun u l-taħlita tal-cream cheese u ħafna ħwar u lemon zest ġol ġina sfiljurata bil-wiċċi sa kannizzata. Mbagħad għandna il-ricotta gnocchi vera nħobb nagħmilhom jien u ħanamlu pesto bil-pistachios u ftit ħwawar, spinaċi, ħaba, lumi u naqra mascarpone. Dawk huma żewġ riċetti għalikom illum. Nispera li kulħadd jinsab tajjeb. Tinsewx ir-riċetti sibuhom il-links fuq il-Facebook page What's Cooking with Manuel kif ukoll il-website aceline.media. Ħanibdew l-ewwel riċetta. Mela għal din it-torta li se nagħmlu ħanamlu tip ta' krema bil-bajt u l-cream cheese. Inħabtuha flimkien hawnhekk u nżidu dik it-taħlita ma' ftit ingredienti. Mela ħanibdew. Hawnhekk kien għandi 200 gramma cream cheese u kull ma se nagħmel ħanitfa' hawnhekk ġol food processor. Mela 200 gramma cream cheese. Bażikament iridu nġibuha kremuża. Għandi wkoll żewġ jew 3 bajdiet. Ir-riċetta tgħid 2, nistgħu nżidu anki 3. Mela dak huwa l-cream cheese. Hawnhekk għandna l-bajt. Mela jien ħanitfa' 3 bajdiet. 1, 2, 3. Ħanżidu wkoll ftit bżar u milħ. U niblizzjawh flimkien. Għanamlu tip ta' krema. Sadattant ħanurikom il-komplement ta' ingredienti mela. Il-bajt nistgħu nneħħuh minn hawnhekk istax lest. Għandna żewġ fillets ta' salamun hawnhekk. Kull ma għamilt neħejtilhom il-ġilda and I poached them, tfajthom ġol il-masħun għal ftit minuti. Is-salamun m'għandux bżonn ħafna ħin ta' tissir. U għandi wkoll nofs brokkola. Kull ma għamilt ibblanċjajt hawnhekk, okay? Hawnhekk għandna ftit ħwawar, ħaniċċekkjaw għadin kif inhi. Mela, hawnhekk għandi ftit ħwawar friski, għandi marfa imqatta' dill, chives u għandi żewġ spring onions ukoll imqattajn. Dawk huma t-tomiet u ħanżidu wkoll għandna il-qoxra maħkuka tal-lummija. Tajjeb. Kemm? Għanħidin minn hawn. Okay. Mela ħankomplu. Hawnhekk għandna il-broccoli, mela nofs broccoli, florets blanċajthom u ġol misħun għal 2 minuti. Magħha ħanżidu dawk il-ħwawar mela kellna x-xibt, kellna il-chives friski wkoll u kellna żewġ spring onions imqattajn żgħar ħafna. Bżar u melħ diġà tfajn hemmhekk mal-bajt u l-cream cheese. Għanżid ukoll il-qoxra maħkuka tal-ummija. Hawnhekk għandi żesta, il-lumi mas-salamun jagħmel toma tajba ħafna. Okay. Hawnhekk għandna il-lumi biżżejjed. U hawnhekk għandi il-salmon. Ħanġib furketta biex niflejkjah ftit. Mela ħanamlu hekk ara l-ewwel ħanaqbad din it-taħlita tal-bajt u l-cream cheese u ħanitfaħħa mal-broccoli.
għax ħan ipprova kemm nista' ma nfarrakx is-salamur. Ħanħawdu dawn it-tomit kollha flimkien ara. Hawnhekk vera u riħa tfuħ. Dawk il-ħwawar, il-lemon zest, il-broccoli, il-spring onions. Issa biex inkompli, għandi ftit cream cheese fuq il-marfa, ħanneħija hekk. Mela, hawnhekk għandi dak is-salamun, mela nerġa' ngħidilkom, żewġ filis tas-salamun neħejtilhom il-ġilda and I poached them. Ġo misħun ftit milħ għal 3 minuti, 2 minuti, issa ħan ipprova li nżommu biċċiet mhux ħażin. Nipprova nżommhom kbar. Okay, għandek qegħdin taraw verament huwa tajjeb da s-salamun. Dawk il-juices li ħarġu mhux sa nżidhom, hemm naqra ilma ġo skutella. Tajjeb ħafna. All right. Issa li sa nagħmel ħanħawwad kollox flimkien. Eccellenti. Kif sa nkomplu? Jiena hawnhekk għandi a spring bottom flantain. Delikta bil-butir, jew naqra żejt, u ksejta bil-aġina sfiljorata. Issa għal din ir-riċetta għandna bżonn naqtaw 3 forom aġina sfiljorata. Għandna bżonn waħda għal-qiegħ u għal-wiċċ għandna bżonn 2. Għaliex is-soltu nagħmlu wiċċ wieħed għax jien għamilt kannizzata. Forsi nistgħu nieħdu naqra dettall hawnhekk jien kull ma għamilt dawk iż-żewġ tondjaturi tal-aġina tajthom strixxi kontra xulxin u maljajthom. Mela dit-taħlita sejra hawnhekk ġol-forma vera tajba. Għandi 700 sena biex induqha din. Issa nifirxuha sew u biex nispiċċawha ħanaqbdu dik l-aġina indelku ftit il-ġnub, naqra ilma jew isfra tal-bajt u nsajra ġol-forn 200 grad Celsius għal xi 35-30 minuta. Ħandellek il-ġemp u nagħlaq. Dik hija l-ewwel riċetta lesta. Ħankomplu biex nippreparaw biex nagħmlu gnocchi di ricotta. Jien hawnhekk għandi 250 gramma ricotta friska. Kull met nagħmel qed inħawwadha. Forsi indunajtu ħankunu qegħdin nagħmlu l-gnocchi di ricotta. Riċetta favorita minn tiegħi, vera nħobb nagħmilhom pillows tal-ricotta hekk vera ħfief. Jien hawnhekk għandi ftit bżar u mel, ħanibda bil-bżar u mel. L-ricotta jkollha naqra melħ fiha, so ma nitfgħux iż-żejjed. Għandna l-bżar u l-melħ. Ma l-ricotta vera nħobb il-bżar jien. Issa, ħankomplu, ħanżidu hawnhekk pakkett parmigiano mqatta. Għandu xi 60 gramma minn għalija, xi 50-60 gramma. Ħanitfgħu dal-parmigiano maħkuk hawnhekk. Ħanaqtaw hekk ara. Nistgħu nixtruh lest bħal dan jew inkella inħokku aħna stess nixtru triangle. Okay, għandna wkoll it-tqiq, għandna jistu 80 gramma u għandna wkoll il-bajda. Mela jien ħanibda billi nżid il-bajda hawnhekk mal-ricotta, mela bajda waħda għal din ir-riċetta. U hawnhekk sa nħawwad il-ġobon u l-bajda flimkien. U ma faċli ħafna biex nagħmluhom in-gnocchi mimlijin tomit. F'da stadju tistgħu titfgħu iktar tomit bħal ħwawar u affarijiet. Jien preżi nkun qed nagħmel pesto illum mhux sa nżid iktar tomit hawnhekk. Ħanħallihom bit-toma tal-ġobon u l-pesto bil-pistachio, spinas u ħafna ħwawar. Mela hawnhekk għandi tqiq, ħanitfakket kwarti minnu fil-bidu u tindunaw kemm huma vera faċli biex nagħmlu gnocchi. Again, waħda mis-secrets huwa bħal meta nagħmlu l-aġina. Ma nħawdux iż-żejjed. Okay? Ovvjament għandha l-gluten. So ma tridx li l-gluten iġibu jisu chewing gum. Mela jiena hawnhekk qed inħawwad b'furketta. U qed nasal kważi fejn irrid jien ħaniċċekkja, ħanitfaħħa kollha mela kelli 100 gramm kollox. Jien fuq ir-riċetta ktibt bejn 80 u 100 gramma. U hawnhekk għandna l-aġina ta' gnocchi. Lesta. Tista' tkun iktar faċli minn hekk? Le. Jien ħanaqlaħħa
Hawnhekk issa għandna bżonn fadina hawnhekk ftit iktar tqiq. Nagħmel naqra tqiq fuq il-chopping board hawnhekk fejn se npoġġuhom. Issa dawn once li niffurmawhom kull ma rridu nagħmlu tistgħu tiffriżawhom dak il-ħin stess once li ffurmajthom. L-ewwel għamilhom fuq chopping boards jew ġo xi tray ġol freezer ħalli jibbiesu u mbagħad għamluhom ġol boros jew containers bħal ravjul. Jew inkella once li niffurmawhom għandi borma għaddej hemmhekk bil-misħun minuta jew tnejn ġol misħun u dawn l-aħħar minuta nsajjarhom għalhekk hemm hu faċli mela sikkina jew palette knife nagħmlu hekk kara. Nqattawhom is-size li rridu aħna. U dawn literally nagħmluhom hekk kara. Kemm hu faċli. Gnocchi di ricotta. Jien nagħmel hekk kara wkoll, naqra iktar tqiq. Tistgħu ddawrhom ġo semolinek ċidu wkoll. Indawrhom ġo naqra tqiq u dawk huma lesti jara. Faċli ħafna, infakkarkom fil-website aceline.media fejn isibu riċetti pa' riċetta li qed nagħmel jien issa, il-komplement ta' riċetti tal-programmi kollha, aceline.media u il-Facebook page. Was Cooking with Manuel, grazzi għalikom, wassalna għal 29,000 follower, grazzi immens. Għafsu like jew għafsu follow u siru membru tal-paġna tiegħi. Hemmhekk issibu informazzjoni għal regali, sponsors tal-programm, x'tistgħu tirpu wkoll. Minn ġimgħa l-oħra jien nitfa' il-links ukoll tar-riċetti li nagħmel. Ir-riċetti, l-tratti, insomma dak kollu abbinat mal-programm tagħna. Jien hawnhekk lest. Mela ftit iktar tqiq fuqhom u dawn lesti biex nibdew il-pesto bil-pistachio, peanuts, ħafna ħwawar u lemons. Mbagħad nitfgħu ftit mascarpone. Ħanitfa' dawn hawnhekk u nibdew il-pesto. Hemmhekk għandna il-gnocchi lesti, ħanagħmlu l-pesto. Pesto verament sempliċi u verament tajjeb. Mela jien hawnhekk għandi minflok ħabaq biss, għandi spinaċi, għandi ħabaq, għandi xibt u għandi l-qoxra maħkuka tal-ommija. Issa magħhom ħanżidu għandna bżonn 50 gramma pistachios, jien hekk għandi 60 gramma ħanħalli ftit ta' decoration u għandi bżonn ukoll il-pine nuts ukoll ħaniċċekkja hawnhekk għandi 40 gramma so nitfgħu il-pakkett kollu. Mela pine nuts u pistachios, spinaċi, kellna il-weraq tal-ħabaq kif ukoll kellna il-qoxmaku tal-lumi u id-dill, ix-xibt. Issa ħanżidu wkoll hawnhekk xi 50 gramma grated parmigiano, again sa nħalli ftit ġol pakket għax hemm iktar u nużah biex inżejnu iktar tarts. Bżar u melħ, inqas melħ ftit iktar bżar għax il-parmigiano huwa mielaħ. U nibblizzjawh biż-żejt ta' żebbuġa. Lumi diġà kellna maħkuk hemmhekk. Ħanitfa' extra virgin olive oil u nibda nibblizzjah. Mela dan huwa l-pesto għal gnocchi. Ħanħallu ħidur hawnhekk, niċċekkja jekk għandux bżonn iktar żejt. Issaqsuni għal riċetti sempliċi u dak huwa li nagħmel għalikom. Riċetti faċli, sempliċi, m'għandniex bżonn ħafna ingredjenti li kulħadd isib ukoll. Mela hawnhekk għandna bżonn iktar żejt għax huwa maqut. Tajjeb. U hemmhekk għandna l-pesto lest. Xriħa tfuq ħanġib marfa. Mela. Hawnhekk għandna l-pesto, issa kull ma rridu nagħmlu ara xi ġmiel. A lovely green pesto. Wow. Kull ma rridu nagħmlu żewġ affarijiet issa. Jien hawnhekk il-pesto ħanġibu hawnhekk. Mela għandna bżonn biex nagħmlu t-salsa gnocchi żewġ affarijiet. Mela ħanaqbdu pon mascarpone. Hawnhekk għandi l-mascarpone, żewġ imaref, nitfaħħom hawnhekk
ġol frying pan, ħanitfgħu wkoll żewġ ximaref minn dal-pesto biex nagħmlu salsa, insajru il-gnocchi ġoftit misħun għal-minuta u nħawdu kollox flimkien. Mela, hawnhekk sa nitfa' żewġ ximaref mascarpone, għat-salsa, ftit minn dal-pesto u nagħmlu t-salsa. Mela ħanlesti ħalli wara r-riklami nistgħu nagħlqu l-programm. U hawnhekk għandna il-pesto hemmhekk bil-gnocchi di ricotta lesti. Mela ħanibdew bit-torta ta' kif ħarġet minn ġol forn samt biċċa, kellna torta ta' salamun u l-broccoli. Mela kellna l-blanche broccoli u l-poached salmon, għamilna dik it-taħlita hemmhekk bil-cream cheese. Kellna wkoll il-bajt, dawk il-ħwawar, spring onions, lemon zest, ħawadna kollox flimkien u għamilniha ġol forma tal-aġina sfiljurata. Għamilna lattice top, sajjarna ġol forn u jiena hawnhekk samt biċċa sħuna taħraq ftit weraq tal-insalata fil-ġem. Dik hija l-ewwel riċetta. It-tieni riċetta u wara kemm huma faċli biex nagħmlu gnocchi. Gnocchi di ricotta llum, sempliċi. Kellna ir-ricotta, parmigiano, ftit qieb, żaru milħ, u bajda għamilna dawk gnocchi u għamilna l-pesto wkoll bil-pistachios, kellna l-pine nuts, parmigiano, dawk il-ħwawar u ftit mascarpone fit-taġen magħha. Kuluri verament sbieħ, kuluri vivadiċi kif tgħid bil-Malti, ma triġ iddurli, ma triġ vivid ngħidu bl-Ingliż, drajtuni, vivaċi. Żewġ riċetti għalikom illum sempliċi nisper li ħadtu pjaċir, aħna nerġgħu nintaqgħu il-ġimgħa dieħla l-programm ieħor What's Cooking with Manuel. Tinsewx ir-riċetti fuq il-website aceline.media. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Emborg, All-Italia, Valio, La Naturelle, Lamb Brand, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.